biex netu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Il-bieraħ komplejna bit-testijiet tagħna, infatti il-bieraħ għamilna 1253 swabs u minn dawn ħarġu 2 każijiet li huma pożittivi. Bekk it-total ta' każijiet pożittivi issa huwa ta' 465 u t-total ta' swabs li għamilna mill-bidu kien ta' 32,989. Kenna wkoll aħbar tajba fejn aħna rajna li kellna iktar każijiet li fiequ issa u infatti kellna 12 persuna minn dawk li kienu pożittivi li issa fiequ. U allura t-total ta' każijiet li fiequ kien ta' 351 u il-każi attivi huwa ta' 110. Knaraw x'kienu dawn iż-żewġ każijiet li kellna raġel li huwa ta' nazzjonalità mis-Sudan ta' 33 sena, dan jgħix fil-komunità u jaħdem hawn Malta u dan kien kuntatt ta' persuna oħra li kien diġà infurmajnejkom bih li kien pożittiv qabel. Infatti kien jgħix fl-istess post ma' dan il-persuna flimkien ma' nies oħrajn. Aħna konna qegħdin nagħmlu testijiet tan-nies li huma kuntatti avolja ma kellu l-ebda sintomi u dan ħareġ li huwa pożittiv. Il-vantaġġ kien li permezz tal-istrateġija tagħna fejn aħna nsibu l-każijiet, niżolaw lil persuni li huma pożittivi u npoġġu f'kwarantina dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom, bekk issa dal-persuna kien diġà qiegħed f'kwarantina u allura ma kienx hemm espożizzjoni għal iktar nies. Allura hekk aħna l-każ ikun contained. Sa dan it-tant aħna wkoll bqajna nsegwu l-kumplament tal-kuntatti ta' dan il-persuna. Għanna marra ta' 29 sena ta' nazzjonalità mir-Rumanija, hija residenti hawn Malta u kienet qiegħda taħdem ukoll hawn Malta, però dan l-aħħar kienet waqfet mix-xogħol tagħha u jibdiet bis-sintomi fis-27 ta' April kellha uġigħ mal-ġisem tagħha fil-muskoli u ġiet għandna u għamilnielha t-test u din ħarġet pożittivi. Palmet ma kienx qiegħda tmur xogħol imma kellha l-household contacts tagħha li kienu 2 u għalhekk aħna hemmhekk qed inkomplu nagħmlu follow-up ta' dawn il-persuni li kienu magħha. Dawk kienu żewġ każijiet li kellna, bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet issa qiegħed pjuttost stabbli fejn qed ikollna ftit każijiet kuljum hija xi ħaġa li nistennew u l-iktar ħaġa importanti hija li aħna nibqgħu għaddejjin bil-miżuri tagħna ħalli aħna dejjem permezz ta' social distancing nkun nistgħu nżommu s-sitwazzjoni taħt il-kontroll. Bekk aħna qegħdin naraw ukoll li s-sitwazzjoni ta' żieda wkoll fir-reproductive rate ukoll tibqa' stabbli fejn in-numru ta' nies li tiġi trasmessa minn persuna għall-oħra hemmhekk jibqa' stabbli u allura aħna nkunu qegħdin nilħqu dak l-għan li kellna mill-bidunet li aħna kemm jista' jkun in-numru ta' każijiet li jkollna ikun baxx ħafna u n-numru ta' każijiet li ħajkollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke nevitaw ħafna mwiet. Dan huwa l-istrateġija li ħdimna bija anke bl-għajnuna tal-pubbliku biex aħna nkun nistgħu nżommu s-sitwazzjoni stabbli. Bħalma kontu qegħdin taraw anke f'każ li kellna llum qegħdin naraw ħafna mill-każijiet li qed ikollna wkoll hemm minnhom li jkunu bis-sintomi imma hemm minnhom ukoll li ma jkollhom l-ebda sintomi. U meta għamilna analiżi tal-każijiet li kellna aħna sibna li 80% tal-każijiet li kellna kienu każijiet li kellhom sintomi. U mbagħad l-20% l-oħra kienu nies li ma kellhom l-ebda sintomi. Però maġġor parti tal-każijiet ma kellhomx sintomi kienu f'dawk il-persuni li kienu f'residenti f'Halfart and Village għaliex hemmhekk dawn ma kienux qegħdin jirrapportaw li għandna sintomi ġifek neħħi dak il-cohort minn dawk il-każijiet li m'għandhomx sintomi hemmhekk in-numru ta' każijiet li kienu fil-komunità li ma kellhom sintomi kien ta' 11%. Jiġifieri hemmhekk aħna qegħdin naraw dan is-sitwazzjoni fejn anke aħna qegħdin inkomplu nagħmlu l-appelli tagħna li mirrid jiġi jittestja aħna qegħdin nilqgħu dan in-nies ukoll biex nittestjawhom ħalli jekk tkun pożittiv hemmhekk inkun nistgħu nsegwukom ukoll. La semmejna wkoll Halfart and Village tajjeb ngħidu li wkoll il-bieraħ komplejna nagħmlu testijiet tagħna ma kien hemm l-ebda każijiet li ħarġu pożittivi minn hemmhekk. Is-sitwazzjoni tal-każijiet pożittivi li għandna huma sitwazzjoni li hija tajba wkoll, għandna ħafna minn dawn il-pazjenti li għadhom active cases li kienu qegħdin jinżammu fid-dar tagħhom u anke il-fatt li qegħdin inkomplu nsegwuhom. Fl-isptar tagħna għandna 3 pazjenti li qegħdin fil-kumplament tal-wards u għandna 2 persuni li qegħdin fl-ITU. Il-bieraħ kellna persuna li kien diġà qiegħed fil-ward
u trasferejni ħall-ITU biex aħna nkomplu nsegwu u nagħmlu monitoraġġ tal-qagħda klinika tiegħu. Għandna 8 persuni li qegħdin Boffa u għandna 6 persuni li qegħdin St. Thomas. Il-komplement ta' l-active cases qegħdin fid-dar tagħhom u segwiti minn il-primary care. L-aħbar tajbija li bħalmet kellna recovered cases, kellna 12 il-persuna oħra li issa ġew recovered u t-total ta' każijiet recovered huwa ta' 351. Kellna 2 persuni fl-età bejn 20 u 29 sena, 3 persuni l-età ta' 30 u 39 sena, 5 persuni bejn l-età ta' 50 u 59 sena, persuna waħda ta' età bejn 70 u 79 sena u persuna waħda bejn il-fuq minn 90 sena. Bekk kienu dawk 12 il-każ li kellna li huma recovered. Palma smajtu diġà fl-aħbarijiet, illum qegħdin inħabbru wkoll launch tal-symptom checker. Din hija app li hija web-based app li qiegħda tiffaċilita lil persuni biex huma jkun jistgħu jagħmlu risk assessment tal-sintomi li jkollhom. Fejn persuna jkun jista' jidħol fuq website li hija covid19check.gov.mt u hemmhekk inti din il-website app tista' taċċessa kwalinkwa device li għandu aċċess għal mal-internet. Allura tista' tuża l-smartphone tiegħek, tista' tuża it-tablet, tista' tuża wkoll il-computer u hemmhekk inti tkun tista' tidħol f'din l-app li ġiet żviluppata biex aħna nkun nistgħu ngħinukom tevalwaw is-sitwazzjoni tagħkom ta' sintomi fejn persuna jkun jista' jara x'għandu sintomi, idaħħal dawk is-sintomi li jkun qiegħed iħoss, jittikkja fuq il-lista li hemm. Din l-app ukoll tkun tista' tara ir-risk factors li persuna jista' jkollu, jiġifieri jekk għandek xmart kroniku, jew inkella jekk inti persuna kellux ukoll xi kuntatt ma' persuna ieħor li seta' kellu s-sintomi jew kellek dal-exposure u anke jekk inti kontx diġà għamilt test ieħor qabel. Abbażi ta' dan, din l-app mbagħad tkun tista' toħroġlok risk assessment bħala outcomes li tgħidlek x'għandek tagħmel. Jekk inti pereżempju kellek is-sintomi li huma tipiċi ta' dan il-virus jew inkella sintomi li huma simili, hemmhekk ħadd irreferik biex inti tkun tista' tagħmel it-test billi tċempel il-111. U anke hemmhekk ikun hemm linji ta' gwida ta' persuna proprju x'għandu jagħmel. Permezz ta' dan is-symptom checker aħna qegħdin inkomplu ngħinu lil pubbliku biex ikun jista' jaraf meta jkollu xi sintomi x'inhu r-riskju li dan il-persuna għandu il-COVID-19. U hekk aħna nkunu qegħdin ngħinukom u nirreferrukom ukoll biex tkun tistgħu tagħmlu t-test. Barra minn hekk ukoll tajjeb insemmu li aħna għadna attenti għal dak l-informazzjoni li nkunu qegħdin niġbru. Ma tkunu qegħdin tagħtu l-ebda informazzjoni li hija personali, ġifieri hemmhekk fl-ebda ħin ma tintalab iddaħħal ismek jew kuljomok. Li qegħdin nitolbu hija li ddaħħlilna l-età tiegħek għaliex fiha wkoll tkun qed tagħmel l-assessment tar-risk tal-persuna. Barra minn hekk ukoll din l-app ma jkun hemm l-ebda link mal-location tal-persuna u anqas mal-IP tad-device li inti tkun qed tuża. Allura hekk aħna għadna attenti li din l-informazzjoni li nkunu qegħdin niġbru ma tkun qed tidentifika lil ħadd la personalment u anqas fejn huwa dan il-persuna. Però l-informazzjoni li tkunu qegħdin niġbru permezz li intom tkunu qegħdin tużaw din il-web app hija li aħna jkollna indikazzjoni ta' x'inhuma s-sintomi li hemm fil-komunità tagħna. Allura bekk aħna qegħdin insaħħu iktar is-sorveljanza tagħna kemm permezz ta' swabbing li qegħdin nagħmlu imma anke permezz ta' din hemmhekk inkunu qegħdin nagħmlu symptom surveillance. Din hija app li ġiet żviluppata minn membri akkaniti ħafna tal-Public Health COVID Response Team flimkien mal-Università ta' Malta. Fejn hemmhekk aħna qegħdin naraw li aħna qegħdin ukoll fuq quddiem biex nużaw mezzi innovattivi biex aħna nkomplu nżidu u nsaħħu il-health outcomes tal-poplu Malti. Nappellalkom biex titlu fuq din il-web app biex aħna nkun nistgħu ngħinukom, tkun tistgħu taraw x'inhuma s-sintomi tagħkom, tkun tistgħu wkoll tirreferu lilkom infuskom għat-testijiet imma anke tgħinuna biex aħna nkomplu nsaħħu s-sorveljanza tagħna. Dear colleagues, we have met again today to give you the situation on COVID-19 in Malta.
We have done 1,253 tests yesterday, and out of these we have had 2 positive cases. So the total number of 465 cases is up to now. We have had 12 people who have recovered, so the total of recovered people is 351. And the active cases is now 110. We are pleased today to launch a new web app, which is a symptom checker, which can be used by everyone from any device which is connected to internet. It can be a smartphone, a tablet, or your computer, whereby you can go to this website and actually fill in your symptoms. You will also have a look at your exposure and your risk factors, and this gives you a risk assessment of your risk to be developing COVID and also the possible complications. And this can also guide you towards testing, so that if you are a person who could have COVID, you will be tested through our swabbing centers. I appeal to you to utilize this web app. There is no confidential information which is collected, so there's no need to input your name or your surname, and the app doesn't even give records of the location or the IP of your device. So this is completely confidential. We will be also using this information which you provide us with, so that we can enhance our surveillance system, so that we will be, through this phase of enhanced surveillance, we will be picking up any cases and also be able to give more enhanced monitoring systems, so that we will be able to assess the situation promptly. I would like to appeal to everyone to continue with social distancing, which is very important. We have managed to control this situation because we have taken strict measures. However, it is up to everyone to continue to utilize social distancing, because that is the most important measure to control this outbreak. And always be careful about the people who are vulnerable, because those are the people who are most at risk from complications. Thank you. Naddu għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Insellem Professor Gawċi, il-ġimgħa l-oħra jgħid il-Deputat Prim Ministru semma għodod ġodda ta' kif nistgħu nibdew nittestjaw għal coronavirus, għodod ġodda li għadhom mhux disponibbli tal-contact tracing, għodda teknoloġika u anke permezz tal-dem. Forsi naftitek biex waslu daw l-għodod ġodda u kif is-sistema tas-saħħa ta' Malta lesta timplementhom mas jaslu qabel il-vaċċin. Iva, għodda oħra elektronika hija il-contact tracing app. Però dik hija xi ħaġa li differenti minn dik li lonċjajna llum. Tal-lum hija qed tiċċekkja lil persuni għas-sintomi. Tal-contact tracing hija app oħra li hemmhekk inti tkun qed tara min kienu l-kuntatti ma' persuna li taħdem permezz ta' kemm ikun kuntatt ma' persuna oħra u kemm idum il-kuntatt. Però fuq din il-contact tracing app ħidma għada għaddejja, ġifieri din għada mhijiex available biex tintuża. Aħna qegħdin insegwu wkoll dak l-informazzjoni li qiegħda toħroġ l-Unjoni Ewropea, u anke aħna qegħdin f'kuntatt ma' diversi pajjiżi oħrajn li qegħdin naħdmu flimkien bħala konsortium ħalli naraw li ma l-aħjar mezz li aħna nkun nistgħu niżviluppaw din il-contact tracing app. Ġifieri dik għadna għaddejja l-ħidma fuqha. Fuq il-testijiet tad-dem, aħna ġibna diversi tipi ta' testijiet tad-dem u bħalissa qegħdin għaddejjin bil-validation testing tagħhom, fejn dan ikun qed jimmeġerja dak l-antibody response li l-bniedem jagħmel wara li jkun iltaqa' mal-virus. Ġifieri dan għadu sa issa mhuwiex disponibbli għal pubbliku ġenerali, u aħna qegħdin inħarsu li aħna kif ikollna testijiet li huma validi, hemmhekk inkun nistgħu nibdew anke l-istudju tagħna biex inkun nistgħu nessessjaw x'inhi s-sitwazzjoni tal-immunological response tal-popolazzjoni tagħna. Grazzi. Kurt, molto today. Sellimlek, Prof. Gawċi, semmejt li kien hemm persuna overnight li daħal l-ITU. Tista' forsi tina indikazzjoni ta' x'inhi l-kundizzjoni tal-persuna għalfejn ħasseh tiġa li jidħol l-ITU. U tieni mistoqsija hija il-ġimgħa l-oħra u anki dil-ġimgħa kellna wkoll l-idea li l-gvern se jħabbar xi forma ta' transition strategy.
biex nibdew neħu uħud minn restrizzjonijiet. Qiegħda f'pożizzjoni li tina indikazzjoni meta beħsibu l-gvern jarraf id-dati ta' meta beħsibu jneħħi ċerta restrizzjonijiet. Mela, fuq il-persuna tal-ITU huwa persuna anzjan li dan konna diġà informajnikom bih u kien qiegħed l-isptar tagħna għall-kura. Bħalma tafu aħna nkunu qegħdin insegwu l-kura tal-pazjenti tagħna mill-qrib u propju f'dan il-każ il-kliniċi ħassew li aħjar li dan il-persuna ikun qed jiġi monitorat fl-ITU għaliex hemmhekk inti tkun tista' ssegwi s-sitwazzjoni tal-persuna iktar. U aħna għandna l-vantaġġ li aħna għandna sodot li huma available allura mill-inqas punt fejn il-kliniċi jħossu li dan il-persuna jkun qiegħed jista' jieħu l-kura aħjar f'intensive care unit hemmhekk allura ġie trasferit. Fuq it-transition strategy aħna qegħdin naħdmu fuqha u hemmhekk tiġi mħabbra mbagħad meta jkun il-waqt biex aħna nkun nistgħu ninfurmaw ukoll kif inkunu qegħdin naħdmu. Grazzi Marija minn Net News. Nsellim lil Professor Gawci. Għadek kemm tkellimt fuq xi miżuri li għandhom jiġu rilaxxati. Nistaqsik partikolarment fuq xi ħwienet, hemm xi data ta' meta dawn bisimhom jiftħu. U t-tieni mistoqsija, hemm dawk qed jissejħu l-COVID toes, pratikament meta jkollok swaba li jibdew jinbidlu bi-kulur tagħhom jinbidel u jiġi blu. Dan qed jitqies bħala wieħed mis-sintomi l-ġodda ta' dan il-virus? Mela. Fuq transition bħal met qabel, l-informazzjoni titieħed meta jkun il-waqt u nkun nistgħu ngħaddu ilkom ukoll. Fuq dawn li qed tgħid aħna qegħdin naraw li nsegwu wkoll x'inhuma s-sintomi li qegħdin ikunu assoċjati wkoll mal-virus anka dak li rajna hawn Malta li l-każijiet li konna qegħdin naraw aħna kien hemm bħal met 80% minnhom li kienu simptomatiċi fejn il-maġġor parti tas-sintomi kienu dawk respiratorji li inti għandek deni, sola u ġeħ fil-grizmejn u qtuħ ta' nifs, dawk kienu l-iktar sintomi li kienu komuni, u mbagħad kien hemm ukoll nies li kellhom sintomi relatati ma' gastrointestinal fejn inti kellek min kien qed jirremetti u anke diarrea, imma mbagħad ukoll aħna konna qegħdin naraw sintomi ta' nies li jitilfu t-toma u jitilfu wkoll is-sens tax-xam. Dawn huma sintomi li rajna f'numru ta' każijiet min-naħa tagħna u wkoll bħalma semmejt il-bieraħ l-Ingilterra kienet qiegħda tirrapporta xi sintomi li qegħdin jarawhom fit-tfal fejn kien qed ikollhom sintomi li huma simili bħal tal-Kawasaki disease u għalhekk allura hemmhekk dawk huma sintomi fejn jistgħu joħorġu fejn inti għandek rash fuq l-idejn u anke fuq is-swaba imma għad m'hemmx konferma tal-korrelazzjoni bejn dak il-Kawasaki disease li konna nafu biha qabel u x'inhi r-relazzjoni mal-COVID-19. Claire, minn Times of Malta. We mentioned today that the asymptomatic patients, we had 11%. What does this rate mean? Is it high? Is it low? Have you analyzed this compared to what other countries have? And we're also informed that the tests for those who have coronavirus and you want to test if they've recovered, instead of doing 2 tests, you're now doing 1. So before it used to be 1 and then another 1 within 24 hours, and now this is down to just 1 test. Why is this and what prompted the change? Mela. Fuq l-asymptomatic cases, aħna bħal-met għandna 20% ma jekk neħħi dawk li kienu minn ta' Halfart and Village jiġi 11% mill-kumplament tal-komunità tagħna. Dan ikun qed jirrifletti skont l-istrateġija tat-testing. Meta komunikajna anke ma' barra għandek pajjiż li qegħdin jittestjaw nies biss li huma simptomatiċi. Allura ovvja li r-riżultati kollha li ħajkollhom ikunu nies li huma asymptomatic. Però aħna mill-mument li aħna bdejna naraw l-evidenza li qed ikun hemm każijiet li huma pożittivi li m'għandhomx sintomi, aħna hemmhekk ftaħna iktar it-testing criteria tagħna. Allura la darba inti tibda tagħmel it-testijiet fuq nies li m'għandhomx sintomi, hemmhekk inti ħatibda ssib. U aħna rridu nkomplu b'din l-istrateġija fejn aħna rridu naqbdu kemm jista' jkun mill-każijiet li huma pożittivi għaliex dak huwa l-aqwa mezz li inti tista' tikkontrolla din is-sitwazzjoni. Mill-informazzjoni li għandna sa issa għaliex nafu li dal-virus huwa pjuttost ġdid u dejjem niskopru fuqu, hija li inti l-iktar li tkun tista' tittieħed hija meta l-persuni għandu s-sintomi. Però nafu wkoll li meta persuna m'għandux l-ebda sintomi hemmhekk ukoll ikun jista' jittrasmettiha lil ħaddieħor. U dik hija xi ħaġa li hija importanti ħafna li aħna nsegwuha u għalhekk aħna li qegħdin nagħmlu dan ir-random testing anke ta' nies li m'għandhomx sintomi
speċjalment nies li jkunu qegħdin pereżempju jmorru f'postijiet ta' xogħol fejn ikunu iktar flimkien fejn hemmhekk huwa importanti li inti taqbad il-każijiet li huma pożittivi. Fuq ir-recoveries, aħna nimxu ma' evidence-based policies li joħorġu ta' kif l-aħjar inti timxi biex tavalwa s-sitwazzjoni tar-recovery. L-ewwel kif qed tajjeb Claire inti tat-Times fil-bidu konna qegħdin naraw li inti tagħmel żewġ testijiet 24 hours apart li kienu jkunu fil-bidu net tal-marda, ġifieri kif jgħaddu ftit ġranet u jkollok persuna li ma jkollu l-ebda sintomi, aħna bdejna nagħmluhom it-testijiet dak li joħorġu negattivi nerġgħu nirrepetuh. Però fuq linja gwida li ħarġet ftit ġimgħatilu ta' l-ECDC, hemmhekk ħarġet linji gwida li tgħidlek li l-aħjar mod li inti tista' tagħmel confirmation ta' recovery hija fejn inti tħalli 14 il-ġurnata minn meta test joħroġ pożittiv jekk persuna ma kellu l-ebda sintomi, jew inkella meta il-persuna tkun preżenta bis-sintomi, tħalli dak il-persuna jgħaddilu s-sintomi u mbagħad tagħmel it-testijiet wara 14 il-ġurnata oħra. U hemmhekk la darba inti joħroġlok riżultat pożittiv wara 14 il-ġurnata, dak hemmhekk ikun jitqies bħala recovery. Tajb insemmu li la darba joħroġ it-test negattiv at recovery point, jekk inti għandek persuna li kellu s-sintomi dan xorta rrid jagħmel 7 ijiem oħra f'kwarantina. Din hija miżura ta' provokazjoni ħalli qabel ma persuna jerġa' joħroġ lura fil-komunità, aħna nkunu hemmhekk żgur li dan il-persuna m'għadux ikun qed jitrasmetti dan il-mikrobu. Kate minn TVN. Professor Gawci, xtaqt insaqsik il-bieraħ l-Assoċjazzjoni tal-Futbol Malti ħadet id-deċiżjoni li tittermina l-kampjonati tal-futbol mill-ewwel diviżjoni l-isfel. Iżda possibilment jisom id-dilettanti tal-futbol qed jittamaw li l-kampjonat Premier jerġa' jibda possibilment mill-ewwel ta' Ġunju li ġej, possibilment bil-bibin magħluqa. L-ewwel mistoqsija tiegħi hija kemm tara li din tista' sseħħ kemm hija realistika. U t-tieni mistoqsija hija pjuttost teknika, hija relatata ma' pandemiji oħrajn fl-immodi. Esperti tal-epidemioloġija jargumentaw li Malta x'aktarx laħqet il-pik tagħha fil-15 ta' April, 40 ġurnata wara li feċ l-ewwel każ. Abbażi ta' modelli ta' pandemiji oħrajn, Malta dawn l-istess esperti għajdu tista' toħroġ mill-tfiq għal kollox kompletament mill-COVID-19 fil-25 ta' Mejju li ġej, 40 ġurnata wara. Kemm taħseb li hija realistika di? Fuq il-futbol nifhem li ħafna nies li huma akkaniti għall-futbol u jixtiequ jaraw il-futbol, però rridu nifhmu li aħna qegħdin sitwazzjoni li hija differenti minn ma konna is-sena l-oħra. Allura aħna rnexxilna naslu saw għaliex aħna daħħalna diversi miżuri. U kif wieħed jibda inaqqas dawn il-miżuri irid ikun fuq risk assessment li huwa tajjeb u għalhekk aħna nkomplu insegwu s-sitwazzjoni u bħalissa ma tistax tgħid id-dati eżatt meta wieħed jista' jneħħi ċertu miżuri relatati ma' pereżempju l-futbol, u għalhekk aħna rridu nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni u nimxu pass pass. Fuq l-epidemioloġija ta' pandemic u anka tal-assessment li qed isir fuq diversi pajjiżi fosthom Malta, dal-istudju li semmejt Iva rajtu dal-istudju u hemmhekk qegħdin iħarsu fejn inti tagħmel predictions permezz ta' modeling ta' fejn il-pajjiż ikun laħaq il-pik u anka fejn inti l-persuna jerġa' jara li inti jibdew jerġgħu niżlin il-każijiet u anka fejn tibda tiġi f'sitwazzjoni fejn inti tkun stabbli. X'jiġri propju eżatt x'jkunu n-numru ta' każijiet li jkollna u f'liema stadju tkun jiddependi ħafna kif aħna nimxu bil-aqal pass pass u anka kemm il-persuni li aħna l-poplu Malti rajna li kien qed jimxi mal-miżuri ta' social distancing u dak kollha li konna qegħdin indaħlu huwa importanti ħafna li aħna nkomplu segwu s-sitwazzjoni għaliex la sa issa qatt m'għandniex sitwazzjoni li m'għandniex il-vaccine, ir-riskju li inti jkollok il-każijiet dejjem jibqa' hemmhekk. Jean Paul min Love in Malta. Good afternoon, Professor Gauci. My first question is with regards to a comment made by American physician Anthony Fauci with regard to using a drug known as remdesivir for the treatment of COVID-19. Do you personally agree with this? My second question is with regards to the app introduced today. Because of the app, Malta is expected to see an increase in testing. Something as simple as a headache on the app tells you that you need to get tested
Are there plans to account for this massive increase in testing? Thank you. Kużan Ġampol, l-ewwel mistoqsija ma kienx ċara. It-tieni mistoqsija fuq l-app, forsi nħolbok l-ewwel mistoqsija ta' dilna għaliex jew tirrepeti għaliex ma stemax ċara. Fuq l-app, aħna diversi sintomi li daħħalna fuq l-app, il-web-based app, li huma sintomi li konna qegħdin naraw li huma l-iktar sintomi li huma prevalenti kemm id-data li għandna aħna, għax aħna nużaw il-Go Data li hija Go Data database li hija applikabbli mid-WHO għaddattajnija għal Malta, allura rajna li kienu sintomi l-iktar prevalenti u anke qabbalnija ma' dawk is-sintomi l-iktar li kienu qegħdin jidhru wkoll f'pajjiżi oħra Ewropej. Ġifieri hemmhekk il-persuna wkoll ikun jista' jagħmel assessment tas-sintomi li għandu u anka persuna jkun qed jifhem ukoll u nnifsu x'inhuwa differenti minn s-soltu. Inti semmejtlu ġeħ ta' ras, ġifieri jekk inti għandek persuna li frekwentament ikollu ġeħ ta' ras u jara li s-sintomi ta' ġeħ ta' ras biss li għandu, hemmhekk hu jkun jista' jara l dak huwa sintomi li jkollu s-soltu. Però jekk inti jkollok sitwazzjoni fejn persuni jibda jara li malu ġeħ ta' ras li jkollu s-soltu, issa qed jara pereżempju ejja jew inkella jibda jitlalu d-deni, hemmhekk permezz tal-app ikun jista' jindikalu wkoll inti fejn inti għandek ukoll rakkomandazzjoni biex tagħmel it-testing. Jekk trid Ġampol tirrepeti l-ewwel mistoqsija. Yes, please. So my first question was with regard to a comment made by American physician Anthony Fauci with regard to a drug known as remdesivir and how it can help reduce symptoms of coronavirus patients from around 15 days to 11 days. I was wondering if you agree with the use of this drug. Thanks. Fuq il-trattament kliniku tal-pazjenti, aħna fortunatament ma tantx kellna każijiet li kellhom bżonn jidħlu l-isptar. Imma kull pazjent li daħal l-isptar aħna rajna li huma l-aħjar mediċini li tista' toffri lil dawn il-pazjenti u anke kien hemm sitwazzjonijiet fejn aħna użajna combination therapy. Amy minn Newsbook. Good afternoon, Prof. Gauci. Waslunna rapporti illi fid-daw tal-fatti li l-Maltin ma jistawx imorru għawdex għal-skop ta' rekreazzjoni u biex imorru, per esempio, weekend break għawdex. Jidher li Malta qed jinkrew post tal-bilel biex isiru ċertu attivitajiet. Dan immaġina li hija legali li jsir hekk sewa fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni u mistoqsija oħra hija dwar kumpaniji li jagħmlu interview lill-persuna biex jimpjegaw dil-persuna tgħix barra minn Malta f'pajjiż ieħor membru tal-Unjoni Ewropea. Jekk il-persuna, jekk il-kumpanija taċċetta li l-persuna tiġi impjegata magħha, il-persuna issa tista' tiġi Malta biex taħdem jew għalissa xorta le. Grazzi. Fuq nies li jkun ridu morru xi post bħala weekend break f'post ta' Malta stess, jiġri Maltin fa' Malta stess, hemmhekk dak mhuwiex illegali, però l-appell tagħna dejjem hu li inti dejjem trid tnaqqas il-kuntatt ma' persuni oħrajn, tajjeb? Allura jekk persuni jixtiequ jmorru xi post, importanti li dawn iżommu mal-istess familja tagħhom. Jiġifieri jekk inti qiegħed familja ta' erba' min nies u trid tmur f'xi post li inti krejt bħala self-catering, hemmhekk il-persuna jista' jmur, però importanti li ma jingħaqdux familji differenti ma' xulxin. Għaliex meta inti tkun qiegħed f'kuntatt ma' familji minn diversi households, hemmhekk inti ħażżik tir-riskju li tista' tiltaqa' ma' dan il-virus. Fuq x'qed jiġri minn persuni, pereżempju li jekk iridu jagħmlu interview, rridu niftakru li aħna għandna sitwazzjoni fejn persuni ma jistgħux jiġu għaw Malta għaliex hemmhekk dak huwa l-mezz ta' kif inti tista' tikkontrolla li jkollok l-importation ta' dan il-virus. Rridu niftakru li s-sitwazzjoni ta' ċirkulazzjoni ta' dan il-virus fl-Ewropa u anke f'pajjiżi barra l-Ewropa huwa kompletament dejjem differenti mhux pajjiż bħal ieħor. U aħna ħadna din il-miżura biex innaqsu r-riskju li aħna nimpurtaw iktar każijiet billi aħna għamilna dawn ir-restrizzjonijiet. Infakru li hemm sitwazzjonijiet fejn qed jiġu pereżempju Maltin li huma residenti għaw Malta li kienu barra minn Malta permezz tal-ħidma tal-Foreign Affairs fejn qed tkun hemm ir-repatriation flights. Però dawk huma nies li huma residenti għaw Malta. Julia minn Malta Independent.
Hi, good afternoon, Professor Gauci. Two questions. There are now 0 cases announced in Gozo, but currently how many are still under quarantine, especially when it comes to healthcare workers in Gozo? Second question is a continuation on previous question regarding sports. So as you said, social distancing measures will still remain in place even until a vaccine is found. What does this mean for sports when there is a certain level of contact, such as football, rugby, water polo, basketball, and so on? Will they have to remain stopped until a vaccine is found? Thank you. Mela, fuq għawdex, Iva, aħna kellna numru ta' każijiet għawdex u dawn bqajna nifollowjawhom u hemmhekk dawk il-każi ġew recovered. Però dan ma jfissirx li dawn qegħdin barra fil-komunità għaliex mill-recovery kifet wara jekk għandek xi ħadd li huwa simptomatiku jrid jagħmel 7 ijiem oħra li jinżamm f'kwarantina. Ġifi dawk li aħna fiequ matul dawn il-ġranet u kellhom is-sintomi qegħdin jibqgħu jkollhom 7 ijiem kwarantina. Xi ħaġa oħra importanti hija li l-fatt li aħna f'għawdex kellna numru ta' każijiet u anke li numru ta' każijiet fiequ u hemm minnhom li għadhom f'kwarantina ma jfissirx li m'hemm l-ebda każijiet għaliex dejjem iridu niftakru li dak li naraw aħna permezz tas sorveljanza tagħna probabbli hemm iktar każijiet hemm barra li għadhom ma ġewx għandna biex nikkonfermawhom. Ftakru li semmejt ukoll li mill-każijiet li kellna numru minnhom li dawn ma kellhom l-ebda sintomi ta' xejn. Allura hija xi ħaġa mistennija li jkollok fil-popolazzjoni nies li għadhom ma jafux li għandhom il-virus. U dan kien il-punt bażiku li dejjem aħna għamilna l-miżuri tagħna. U mal-miżuri ta' social distancing għaliex inti ma tafx ma' min tkun tista' tiltaqa' li taf ikun qiegħed iġġor il-virus li la inti ma tkun taf u qabli qasu ma jkun jaf meta ma jkunx hemm l-ebda sintomi. Dawk kienu l-informazzjoni li kellna, kienu l-mistoqsijiet li kellna min-naħa tal-ġurnalisti, hemmhekk jien nixtieq nawgura l-ġurnata tajba lil kulħadd u dejjem nawgura ġurnata tajba li hija ġurnata li aħna nkomplu nsegwu dawn il-miżuri qegħdin f'sitwazzjoni li għandna din il-firxa ta' dan il-virus li f'Malta qiegħda taħt kontroll tajjeb, kellna wkoll awgurju tajjeb li Malta sejra tajba, però sejrin tajjeb għax kien hemm il-kooperazzjoni tal-pubbliku ma' dawn il-miżuri. Xtieq nirringrazzjakom, nibqgħu sejrin hekk u jalla s-sitwazzjoni tibqa' stabbli. Selmilkom.